Il-lukanda Rio Seabank fil-Mellieħa se tkun qed tingħata dera ġdida bi proġett infrastrutturali kbir li se jkun lest f'Mejju li ġej. Dan l-investiment ser ikun jagħtilha 32 miljun euro. Il-lukanda Rio Seabank ser tkun l-ewwel lukanda all-inclusive f'pajjiżna. Silvio De Bono, il-fundatur tal-grupp Seabank, qal li dan l-aspett ser jattira f'pajjiżna faxxa ġdida ta' turisti. L-estensjoni tal-lukanda tinkludi pjazza kbira li fiha se jkun hemm 7 ristoranti, pool area kbira u anke diskoteka. Fit-tip ta' negozju tagħna inti tibqa' tinbidel. Ma tistax li kien tajjeb is-sena l-oħra huwa tajjeb dis-sena. U aħna ħadna ħsieb it-turiżmu tal-futur. It-turiżmu tal-futur huwa l-all-inclusive li jkollok certain number of rooms, aħna ħajkonna 500 rooms, plus ħafna facilities. Meta kienet iżur ix-xogħlijiet estensivi li qed isiru fil-lukanda Rio Seabank, il-mexxej laburista Joseph Muscat saħaq li t-turiżmu huwa l-futur tal-ekonomija Maltija. Joseph Muscat kellem ukoll dwar l-importanza li jkun hemm investiment fir-riżorsi umani u dan b'investiment akbar fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. L-investiment huwa importanti ħafna, din hija xhieda ta' investiment, eżempju importanti ħafna ta' investiment kemm għandna bżonnu l-investiment ġewwa pajjiżna fil-qasam tal-turiżmu sabiex inkomplu nkabru nkattru il-turiżmu ġewwa pajjiżna. Ċertament jiena nagħti l-inkoraġġiment tiegħi lil dawn l-operaturi kif ukoll l-operaturi l-oħrajn sabiex ikunu dejjem aktar innovattivi u jkomplu jinvestu fil-prodott turistiku ta' pajjiżna.